Il-kumpanija tal-avjazzjoni Hi-Fly għażlet lil Malta sabiex tirreġistra l-akbar ajruplan tal-passiġġieri fir-Reġistru tal-Avjazzjoni Malti. L-ajruplan tal-għamla Airbus A380 ġie reġistrat f'pajjiżna mill-kumpanija Hi-Fly, kumpanija li tispeċjalizza fil-kiri tal-ajruplani u l-ekwipaġġ lil diversi linji tal-ajru u gvernijiet. Il-kap eżekuttiv ta' Hi-Fly Mario Mirpuri stqarri li dan il-metodu ta' kiri sar popolari ħafna e kif huwa mezz li jipprovdi element ta' flessibilità lill-linji tal-ajru u l-gvernijiet. Companies may not want to have a necessary amount of airplanes to cope with the high seasons, so they prefer to be conservative on the number of equipment they have on their fleets, and when there's high season periods, they source airplanes from wet lease specialists like the case of Hi-Fly. Il-Ministru ta' Trasport Ian Borch stqarr li wara li saru emendi fil-liġijiet tal-avjazzjoni, is-suq Malti sar aktar attrajenti għal kumpaniji tal-avjazzjoni internazzjonali. Ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u anke l-qafas legali li għandna flimkien ma' servizzi li jagħti l-pajjiż kienu kruċjali. Il-Departiment tal-Avjazzjoni ġifili fiħdan Transport Malta tagħmel biċċa xogħol tajba ħafna li tattira aircrafts bħal l-A380 hija xi ħaġa tajba, però dan mhuwiex il-punt tal-wasla jridu nkomplu naħdmu ħalli nżidu mal-280 ajruplan li issa għandna fir-reġistru. Dan l-ajruplan wasal Malta ftit tal-ġimgħat ilu sabiex isiru xogħlijiet kosmetiċi u bdil ta' kulur mill-kumpanija Malta Aircraft Cosmetics. L-ajruplan inżebaħ b'tema favur il-konservazzjoni marittima u se jkun għal-wiri fil-Farnborough Air Show ta' din is-sena.